Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra fatalità oħra kawża tal-pandemija. Nar kif raġel ta' 87 sena tilef ħajtu waqt li kien rikoverat fl-isptar St. Thomas kif kien pożittiv għal COVID-19. Bekk, it-total ta' vittmi tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin issa telgħu għal 416 biż-żieda ta' 3 imwiet f'temp ta' jumejn wara 5 tiem konsekuttivi mingħajr l-ebda fatalità. Ta' filwaqt li bejn is-Sibt u l-Ħadd ġew reġistrati 12 każ ġdid tal-virus, l-inqas ammont ta' każi ġodda f'jum wieħed sa minn Lulju. Bit-total tal-każi pożittivi bekk jitla' għal 30,319. Fuq il-medja soċjali, il-Ministeru għas-Saħħa spjega li fl-aħħar 24 siegħa ġew reġistrati bħala mfejqa 20 persuna oħra biex l-attivi issa jammontaw għal 261. Minnaħa l-oħra, ingħad ukoll li sas-Sibt l-ammont ta' persuni li ħadu t-tieni doża tal-vaċċin qabeż il-107,000. Ta' filwaqt li l-appell tal-esperti u tal-awtoritajiet jibqa' illi minkejja l-numri ta' każi ġodda relattivament qed jonqsu. Il-poplu Malti wawċi xorta għandu jibqa' kawte anke fl-isfond tal-varjanti tal-virus mhux biss dak tar-Renju Unit, iżda anke tal-Afrika t'isfel u dak Brażiljan. Sa dan it-tant mitlieta dawk illi għandhom bejn 30 u 39 sena jistgħu jibdew japplikaw għat-tilqima filwaqt li sal-aħħar tal-ġimgħa d-dieħla huwa mistenni li jibda jingħata l-vaċċin tal-Johnson & Johnson. Dan wara ġimgħat ta' dowmien biex jingħata l-permess ħalli din titqassam fost il-popli wara kontroversja sħiħa rigward każi rari ta' trombosi relatati mal-istess tilqima. A differenza tal-qbija tal-vaċċini l-oħrajn ta' kontra l-COVID-19, din it-tilqima tingħata f'doża waħda u għandha effett ta' madwar 66%.